Ir-rekord ta' aktar minn 940,000 moviment ta' passiġġieri irreġistrati fil-Valletta Cruise Port is-sena l-oħra ġie innutat fi żjara li d-Deputat Prim Ministru u Ministru għat-Turiżmu Ian Burch għamel fil-Valletta Cruise Port flimkien mal-Ministru għat-Trasport Chris Bonnet. Stqarrija maħruġa miż-żewġ ministeri qalet li l-industrija tal-cruises hija kontributur ewlieni għal diversi setturi tal-ekonomija Maltija, b'mod partikulari s-servizzi marittimi kif ukoll għal ħwienet, stabbilimenti tal-ikel u servizzi turistiċi oħra. Intqal li wastmat li l-vapuri tal-passiġġieri li jankraw fil-port il-kbir jikkontribwixxu madwar 88 miljun euro kull sena fl-ekonomija Maltija, bi 38 miljun fl-infieq mill-passiġġieri meta jkunu Malta u 50 miljun euro oħra mill-kumpaniji tal-vapuri. Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għat-Turiżmu Ian Burch qal li l-Gvern huwa determinat ikompli jagħti appoġġ lil dan is-settur waqt li jtejjeb l-esperjenza ġenerali tal-passiġġieri tal-cruises fi żjara qasira li għamlu f'Malta bit-tir li jerġgħu jiġu għal btala itwal. Dr. Burch qal li biex jintlaħaq dan l-għan jeħtieġ impenn minn dawk kollha ikkonċernati mhux biss mill-privat imma wkoll minn entitajiet governattivi u awtoritajiet differenti. Żied jgħid li huwa għalhekk li għaddejja ħidma jitfit ma' ministeri oħra biex jiġi żgurat li bħala pajjiż jiżdiedu l-isforzi għal prodott turistiku ta' kwalità ogħla fis-snin li ġejjin. Il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Chris Bonnet irrefera l-investimenti li sar biex fil-Valletta Cruise Port hemm is-sistema ta' shore to ship li tieħu sa 5 cruise liners fl-istess ħin. Dr. Bonnet qal li fi żmien 5 snin oħra bdiet is-sistema l-emissjonijiet se jonqsu b'90% u għalhekk se tissarraf titjib fil-kwalità tal-ħajja ta' eluf ta' familji li jgħixu madwar il-port il-kbir. Dwar dan il-punt ikkummenta il-Kap Eżekuttiv tal-Valletta Cruise Port Stephen Xwiereb li qal li b'dan l-iżvilupp jinsabu f'pożizzjoni tajba jiżguraw tkabbir sostenibbli f'dan is-settur. Is-Sur Xwiereb qal li l-hemm minn numri impressjonanti ta' passiġġieri jeħtieġ tissok tal-ħidma biex lill-istess passiġġieri titwassal esperjenza mediterranja awtentika li għalija l-Gżejjer Maltin huma rinomati madwar id-dinja.